Il-folu għal-tanis li kienu ġew għal-festa, kif semgħu li Ġesù kien ġej Ġerusalemm, ħadu l-frijej tal-palm u ħarġu jilqewh. Minħabba esperjenzi li għaddejt minnhom, jien ukoll għaddejt minn perjodu li fih saqsejt imma Alla tassew jeżisti. Iżda grazzi għal dawk ta' madwari, jien rġajt irsaq lejn il-Knisja. U llum, bħala leader tal-gruppi taż-żgħażagħ, irrid inkun bħal dawk li xejru l-palm u nkun ċert li ż-żgħażagħ tagħna qatt ma jitilfu lill-Alla. Ġesù, inti qatt li kellek in-natura ta' Alla, ma qatt tfittex li jint daqs Alla. Iżda xejjint lilek innifsek billi ħadt in-natura tal-sir. Għenni ninduna biex xejn tiegħi u ninżel nadurak bħala l-veru sultan tiegħi.